L-iktar importanti huwa li n-nies ħossuhom sejrin tajjeb. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku fuq One Radio b'reazzjoni għall-istħarriġ tal-Eurobarometru ippubblikat iktar kmieni din il-ġimgħa. Huwa elenka 3 figuri importanti li wassal dan l-istħarriġ Ewropew. Fosthom li 95% tan-nies isostnu li l-ekonomija f'pajjiżna sejra tajjeb, filwaqt li 94% jgħidu li l-impjiegi sejrin tajjeb bil-kwalità tagħhom titjib ukoll. Importanti ħafna li 92% qed jgħidu li l-qagħda finanzjarja tagħhom hija tajba, ġifieri dejjem tista' titjieb, imma jinsabu sodisfatti li jinsabu fit-titjib tajba. Il-Prim Ministru rrefera għall-istatistika li tikkonferma li l-Gvern Malti huwa l-iktar gvern fdat minn madwar l-Ewropa, figura li fi kliemu iġġib magħha iktar responsabbiltà. Hemmhekk in-nies ikunu qegħdin juruk aktar fiduċja u allura responsabilità tkun qed tiżdied u aħna nkunu rridu naħdmu għal dik ir-responsabilità. Il-Prim Ministru tenna li dan kollu huwa possibbli għaliex il-Gvern għandu x'jinvesti fin-nies, speċjalment wara li iktar kmieni din il-ġimgħa wkoll ġie konfermat li naqas id-dejn f'pajjiżna. Meta il-Gvern jonfoq miljuni inqas fuq il-maxxijiet jista' jonfoqhom fuq affarijiet oħra. Nistgħu nonfoquhom fuq iż-żieda fil-pensjonijiet, nistgħu nonfoquhom biex nagħtu trasport b'xejn lit-tfal, nistgħu nonfoquhom biex nagħtu child care b'xejn, nistgħu nonfoquhom biex inżidu l-benefiċċji, nistgħu nonfoquhom fuq 1000 ħaġa oħra. Irrelatat ma' dan, il-Prim Ministru spjega kif aktar anzjani jinsabu kuntenti biż-żieda fil-pensjonijiet. Pensjonijiet li għal 25 sena taħt amministrazzjonijiet preċedenti qatt ma żdiedu. Il-Prim Ministru konkluda li dan huwa konferma li l-ġid li qed jinħoloq qed jinfirex ma' iktar nies. B'eżempju ieħor ta' dan ikun iċ-ċentru l-ġdid tal-anatomija f'Għawdex. ċentru li l-Prim Ministru saħaq huwa ta' livell mondjali u li ser ikun qed jgħallem studenti minn madwar id-dinja dwar il-ġisem tal-bniedem. Dan kollu b'mira li Għawdex isir ċentru internazzjonali ta' tagħlim u turiżmu mediku. Meta kkomparat ma' 2012 l-ekonomija kibret 14-il darba iktar, immaġinaw. Wara kemm ngħidu li kibret l-ekonomija ta' Malta, l-ekonomija ta' Għawdex kibret saħansitra aktar. Issa li rridu nagħmlu huwa li fil-każ ta' Għawdex għax huwa każ delikat Għawdex, naraw illi it-tkabbir jsir b'mod sostenibbli. Bekk il-Prim Ministru jemmen li l-edukazzjoni u s-saħħa huwa mod ta' kif jista' jinkiseb dan it-tkabbir sostenibbli. Il-Prim Ministru temm il-kollegament tiegħu billi wassal l-awgurji tiegħu lill-familji Maltin u Għawċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.